Is-sena li għaddiet l-Ene Malta naqset it-telf mis-serq tal-elettriku bi 33%. Il-kumpanija qalet dan fi stqarrija li fiha kundannata attakk li seħħ fuq uffiċjali minn tagħha li nhar il-ġimgħa kienu qed jagħmlu spezzjoni fuq stabiliment fil-Pjetà. L-ispezzjoni li kienet qiegħda ssir tal-Pjetà hija waħda minn sensiela li jkunu għaddejjin kontinwament. Fil-fatt fl-2014 saru 800 spezzjoni ta' dan it-tip. Spezzjonijiet li fihom kienu identifikati u twaffqu iktar minn 500 każ ta' serq ta' elettriku. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Ene Malta, Fredrik Azzopardi, ikkundanna l-attakk ta' nhar il-ġimgħa fuq il-ħaddiema tal-Ene Malta u l-Pulizija, attakk li fih sofrew xi ġrieħi. Azzopardi appella lill-awtoritajiet biex juru b'mod ċar li imġiba bħal din mhijiex aċċettabbli. L-Ene Malta qalet li minkejja l-attentat vjolenti biex l-ispezzjoni ma ssirx, l-irregolaritajiet suspettati ġew ikkonfermati xorta waħda u d-dettalji ta' dan il-każ ta' serq ta' elettriku għaddew għand il-Pulizija għal aktar stħarriġ. Fl-istqarrija l-Inġinier Azzopardi fakkar ukoll kif minn barra li żdiedu l-ispezzjonijiet tal-ajrieda tbidlu wkoll ir-regolamenti dwar is-serq tal-elettriku. B'hekk il-pieni għal dawk li jinqabdu b'dan ir-reat żdiedu minn 10% tal-prezz tal-elettriku misruq għal 200%.